il-mulej. U Sawl wieġeb lil Samwel, jien smajt mill-kelma tal-mulej, u qbadt it-triq li fija batni l-mulej. Ġibt miegħi lil Agag, sultan ta' Amalek, u qritt l-Amalekin. Il-poplu ħam il-priża naċ u baqar, l-aħjar dawk li kienu mitluqa l-erda biex joffrihom lil-mulej, Alla tiegħek, f'Gilgal. U Samwel wieġeb, jaqgħu il-mulej jogħġbuh il-vittmi taħru u s-sagrifiċċji aktar mis-smieħ tal-kelma tal-mulej. Ara, l-ubbidjenza hija aqwa mis-sagrifiċċji, is-smieħ aħjar mix-xaħam tal-muntum. Ir-ribelljoni daqs id-dnub tas-seħer u li twebbes rasek daqs il-ħażen tal-qima tax-xbijat. Għax int warrabt il-kelma tal-mulej u hu se jwarrab lilek minn sultan. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Assarm responsorjali nwieġbu, min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla, ngħidu. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek jew gidin mill-imrieħel tiegħek inwieġbu. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil ħażin imma Alla jgħidlu, kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi. Int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek, ngħidu. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan int għamilt u jien bqajt sieket. Forsi ħsibt li jiena bħalek. Issa se nċanfrek u dan kollu qiegħed quddiemek. Min irrogd lis-sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr dan isebbaħni. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla, ngħidu. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Inqumu għall-Evanġelju. Il-kelma ta' Alla hi ħajja u qawwija, tarbel is-sibijiet u l-femiet tal-qalb. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Darba waħda, id-dixxiepli ta' Ġwanni u l-Fariżej kienu sajmin u ġew u qalu lil Ġesu, għaliex id-dixxiepli ta' Ġwanni u d-dixxiepli tal-Fariżej jisumu u d-dixxiepli tiegħek ma jsumux? Għalilhom Ġesu, huwa l-ħbieb tal-arus se jsumu sakemm il-arus ikun għadu magħhom, sakemm ikollhom il-arus magħhom mhumiex se jsumu. Imma jasal il-jum meta l-arus jitteħdilhom imbagħad isumu dakinhar. Ħadd ma jraqqa mantar qadim biċċa drab ġdida, għax inkella r-roqa ġdida issellet il-qadim u t-tiċrita tikber. U ħadd ma jqiegħed imbejt ġdid f'damiġjani qodma tal-ġild, għax inkella l-imbejt jifqa' id-damiġjani u jintilef kemm l-imbejt u kemm id-damiġjani. Iżda imbejt ġdid jitqiegħed f'damiġjani ġodda. Il-kelma tal-mulej. Nixtieq ngħid kelma fuq l-imbejt il-ġdid.
dan l-imbejt jitqiegħed f'Damiġjani ġodda. Inkomplu mal-parir li tatna Omna Marija propju il-bieraħ. Meta rajna is-silta mill-Evanġelju ta' Ġwanni tas-sinjal li Ġesu jagħmel f'Kana. U Marija tgħid lill-qaddejja għamlu dak li jgħidilkom hu. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' San Anton Nabbati. Issa aħna nafu li l-imbit il-ġdid jew l-imbit it-tajjeb kif smajna l-bieraħ mhuwiex tant l-imbit tal-emba imma hija il-kelma ta' Ġesu li hija l-aqwa kelma, il-kelma ġdida li tagħmel ġdid il-kull min jilqagħha. Illum qegħdin nagħmlu din it-tifkira ta' San Anton Nabbati. Forsi aħna mdorrijejn nortu l-San Anton Nabbati sempliċement mal-annimali. Kważi nippreżentawh qisu dan kien bniedem li jħobb l-annimali u daqshekk. Il-kobor ta' Sant Anton ġej propju minn hawn eżjes li dan kien il-bniedem li xorob l-imbit il-ġdid fil-ħajja tiegħu. U għax xorob l-imbit il-ġdid, dan l-imbit il-ġdid għamel minnu persuna ġdida. Ma nafx tafuwiex il-ħajja ta' San Anton Nabbati. Kelmtejn fil-qosor. San Anton Nabbati kien ġej minn familja sinjura. U tilef il-ġenituri tiegħu kmieni. U meta hu sema il-qari propju tal-Evanġelju mur bih ir-rakkont ta' dak iż-żagħżugħani, mur bih kull ma għandek, għatih lill-foqra imbagħad ejja u imxi warajja, jieħu din is-sentenza u japplika għal ħajtu litteralment kelma b'kelma. Imur, ibieħ kull ma kellu, il-ġid kollu, oħtu li kienet għadha żgħira, jafda għand qisu istitut ta' persuni biex jieħdu ħsieba u jħallas il-flus għalija. Imbagħad hu imur, iħalli kollox u imur jgħix il-ħajja tiegħu fid-deżert, fis-sawm u fit-talb. Ifittex il-għarus. Il-Vanġelu tal-lum jitħaddet tant tajjeb minn din il-kwistjoni li qamet bejn il-Fariżej u d-dixxipli ta' Ġesu. Għaliex intom ma ssumux? L-għarus jitteħdilhom u dakinhar isummu. San Anton Nabbati fid-deżert jgħaddi ħajtu isum u jitlob fit-tfittxija sħiħa tal-kelma ta' Alla. Ejjew nitolbu il-mulej biex lilna wkoll jagħtina din il-grazzja li nfittxuh, li lilna wkoll jimlina bl-imbejt il-ġdejt tiegħu, il-kelma tiegħu, għax hija biss il-kelma tal-mulej li lilna tagħmilna bnedmin ġodda. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ħuti jes, il-Vanġelu huwa l-imbejt il-ġdejt li jferraħ il-qalb ta' kull bniedem. Ejjew nitolbu lill-Alla biex jagħtina l-qawwa li aħna niġġeddu fi Kristu u fil-kelma tiegħu. Ngħidu flimkien, mulej kun int il-qawwa tagħna, mulej kun int il-qawwa tagħna. Nitolbu sabiex l-insara mifrudin bejniethom jissaħħu fit-talb u fis-sawm u fid-dialogu għat-tfittxija ta' għaqda sħiħa. Nitolbu kun int il-qawwa tagħna sabiex dawk li huma bilaċċu bil-ġoħa l-ġustizzja
isibu kennu solidarjetà fl-insara impenjati fil-ħajja politika u soċjali. Nitolbu sabiex is-sawm tal-insara ikun sinjal tal-istennija u t-tfittxija tal-mulej fil-ħajja tagħna. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija kompli ixħet il-barkit tiegħek fuq il-familji tagħna. Ixħet ħarstek fuq il-morda, għatihom l-għajnuna meħtieġa u għati dak kollu li huwa bżonjus u birek il-ħidma ta' dawk il-persuni li jduru bihom fl-isptarijiet jew fid-djar tagħna. Nitolbu. Kun int mulej il-qawwa tagħna kif kont int il-qawwa fil-ħajja ta' San Anton Abbati. Għatina il-kuraġġ li aħna inħallu kollox biex nimxu warajk. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek qegħdna fuq l-artal imqaddes fit-tifkira ta' San Anton Abbati. Għamel li ninħallu mill-irbit tal-art u nistanu biss bik, bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li inti tagħtihom għall-merti tagħhom huwa ġieħ moti lill-istess doni tiegħek. Inti tgħallimna bl-eżempji ta' ħajjithom, tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom u aħna imdawrin bi sħabek kbira ta' xhieda b'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mal-ġemma kottrana tal-qaddisin, intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġarad dil-ħajr, tal id-disċipli tijow u qal, hudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfran ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tijek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna u namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għadna. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu jgħarisni għal-ħajja.
Nitolbu. Tqarbinna mulej bis-sagrament tiegħek biex bih nieħdu saħħitna. Għamel li noħorġu dejjem rebbieħa fuq il-qerq kollu tal-għadu, kif tajt inti l-għajnuna lil San Anton Nabbati f'rebħiet kbar li jagħmel kontra s-seta tad-dlamijiet bi Kristus Siedna. Ngħidu 3 Avamarijiet l-Omna Marija hekk illum niftakru hija l-festa tal-Isqof tagħna Anton, propju huwa msemmi għal dan il-qaddis. Hekk nitolbu biex il-mulej jkompli jgħinu ħalli jkompli jmexxina u jgħallimna nibnu ħajjitna fuq il-kelma ta' Alla. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.